Québec. Onorevole Premier ministre, onorevole ministre Cassar, signori Atea, Dr. Joe Camilleri, signora Camilleri, presidente onorario della Società Tana, vis reverendo Arciprete, sorsinco signora Gristi, signori consigliera, esis membri del comitato della commissione IET Ferdinand del Gazin San Giuseppe, mistednin distinti, signori. Normalmente, discorso for occasione paldin, min jagħmlu jibda bil-kliem x'aktarx li jibda bil-kliem inħossni tassew onorat li ġejt magħżul biex nagħmel id-diskors ewlieni feruq il-mija u ħamsin sena mit-twaqqif ta' din il-banda f'Malta. Fil-każ tiegħi dan mhux kien infieraħ jew sempliċement paragrafu konvenjenti bħala introduzzjoni għad-diskors. Għalija huwa aktar minn unur. Għalija huwa privileġġ u opportunità li tagħha rrid niżżeħħar minn issa lill-Kumitat ta' Soċjetà Gazin San Giuseppe Banda d-Rwan. Ippermettuli nispjega. 50 sena ilu fl-1960 kien it-23 ta' Marzu fuq dan il-planċier bħala korista żagħżugħ tal-Hamrun Choir, l-akbar kor f'Malta dak iż-żmien u li kien ħasen fiċ-ċelebrazzjonijiet ewlenin tal-Festi Ċentenarja ta' San Pawl f'Malta ma' Bosta Banet Maltin, jiena kont ħassen fil-kunċert kbir vokali u strumentali li kien sar mill-Banda d-Rwan biex jifakkar l-ewwel ċentenarju tagħha. Proprju f'din il-pjazza, 50 sena ilu. Niftakar is-siltiet mużikali magħżula l-okkażjoni minn Maestro Gerardo Farrugia, l-aktar surmast li dam id-deriġi dil-banda. U niftakar ukoll li għalkemm kien Marzu kienet qatret xi ftit ċita, il-kunċert tkompla sal-God Save u ntemm bil-kxif tal-lapida kommemorattiva minn Sir Guy Grantham, gvernatur ta' Malta dal iż-żmien, peress li Malta dak iż-żmien ma kellix self-government. Il-moment ta' glorja ta' dik l-okkażjoni huwa minqux fil-lapida li hemm imwaħħla mal-faċċata tal-Gazin. L-imma ċerimonja se nirrepetu l-lejla aktar tard fiċ-ċentru tal-Gazin mill-Onorevoli Prim Ministru. Din kienet l-ewwel okkażjoni li rabtitni mal-Banda d-Rwan, 50 sena ilu, mamma mia. Jgħaddu 25 sena, biex nkun preċiż nieqes jumejn, jiġifieri fit-23 ta' Lulju 1985. F'din l-istess pjazza u fuq dan l-istess planċier, jiena kelli xorti bħala President tal-Gazin San Giuseppe Banda d-Rwan nagħmel diskors kommemorattiv tal-125 anniversarju mit-twaqqif tal-banda. Fast forward kif jgħidu bl-Ingliż, u hekk illum rġgħet qiegħed foskom hawnhekk bħala chairman tal-kummissjoni li kellha l-inkarigu mill-Kumitat Eżekuttiv tas-Soċjetà li tħejjidhaw l-attivitajiet tal-150 anniversarju. Għaldaqstant naħseb li tagħtuni raġun li ngħid li huwa ta' onur kbir għalija li llum qed naqsam magħkom dawn il-momenti sbieħ ta' ċelebrazzjoni waqt lejla ta' mużika mill-aqwa b'dawn il-bandisti preparati bil-vuċi stupenda ta' Joel Mangione taħt id-direzzjoni ta' Surmas direttur tagħna Maestro Roni da Battista li kif għedna din is-sena qed jagħlaq ukoll 20 sena fid-direzzjoni tagħha. Għaddew 25 sena oħra minn dik il-ġrajja, u llum il-Banda d-Rwan kompli tikber fl-istorja, kompli tkattar il-ħidma mużikali tagħha u kompli bl-impenji tagħha biex issebbaħ il-festa ta' San Giuseppe f'din il-parroċċa u f'tant festi oħra f'Malta u Għawdex. Irrid ngħid l-25 sena ilu barra il-125 anniversarju mit-twaqqif tal-banda, konna qegħdin nfakkru wkoll żewġ avvenimenti oħra. Il-75 sena minn meta naqdu l-Banda d-Rwan u l-Gazin San Giuseppe u saru soċjetà waħda, u t-komplija tal-proġett tal-iżvilupp tal-Gazin li mbagħad kien inawgurat minn l-Eċċellenza tagħha il-President ta' Malta Agata Barbara bil-kxif ta' lapida fl-intrata tal-Gazin wara l-intemm il-kunċert, skużawni. F'dan id-diskors, min issa nidħol fid-dettall dwar l-oriġini u l-istorja glorjuża tal-Banda d-Rwan. Dak diġà sar fil-bidu tal-kunċert, meta elenkajna kif kien il-bidu bikri ta' twaqqif tagħha, u ġrajiet ewlenin li faslu il-ħajja u l-ħidma tagħha sa snin reċenti. Il-kunċert tal-lum, minn dak li diġà smajna u li għad irridu nisimgħu, jagħti stampa ċara tal-livelloli ta' din il-banda
li anke fil-qassam tal-kompetizzjoni musikali kella il-momenti gloriosi tagħha l-aktar meta fl-1993 rebħet l-ewwel premju fil-konkors bandistiku Merita Cable li ma' suċċess żgur jagħmel onur lill-fundatur tagħha Maestro Indre Borġ u li 18-il surmast li ġew warajh. Naħseb li kont qab taqblu miegħi meta ngħid li l-ġejjieni tal-banda ta' kull banda huwa l-allievi tagħha. Irrid ngħid li n-numru ta' allievi li preżentament qegħdin jirċievu t-tagħlim huwa sodisfaċenti ħafna. L-assistent surmast Silvio Zammit li rrid ngħid li huwa wieħed mill-aqwa flawtisti solisti Maltin. Ilju issa għal 20 sena mal-banda de Rohan u huwa l-allim tat-taqsima Woodwind u assistent direttur tal-banda. Hemm ukoll il-bravo Lawrence Bonnici, ex bandist prim tal-banda tal-Forzi Armati ta' Malta, li għallem ir-ram u ilu mal-banda 17 sena. Bejnietom dawn għandhom numru ta' allievi assidwi jitalmu bħarqa biex huma wkoll ma jdumux ma joħorġu jdoqqu ma' dil-banda magħrufa. Kosma ta' wieħed qisi ċ-ċokonta dal-pajjiż u jara x'abbundanza ta' talent hawn din il-gżira għażiża tagħna, speċjalment fil-qasam mużikali, wieħed jibqa' meravigliat u għandu biex ikun tassew kuntent u sodisfatt. Ħarsa ħafifa lejn l-aħħar ċifri pubblikati fuq il-website tal-aqda Gażini tal-Banet. Juru li l-numru ta' Banet f'Malta u Għawdex li huma affiljati ma' din l-aqda nazzjonali huwa ta' 70. Numru ta' kbir u ta' sew inkoraġġanti. U dan huwa wkoll ta' onur kbir għal din il-aqda li issa ilha 53 sena imwaqfa u lillum taħt it-tmexxija dinamika ta' Lawrence Farrugia u il-President tal-Banda San Lawrence tal-Birgu li jinsaffosna l-lejla flimkien ma' segretarju tal-aqda Sur Jaycee Azzopardi qed tagħmel ħilitha kollha biex tippromuovi t-tixrid tal-arti mużikali fost tanżażaħ Maltin u Għawġin. Aqda li llum tħeġġeġ lill-membri tagħha biex jiffjorixxu fit-tagħlim tal-mużika li tħares bozza il-ġejjieni tal-Banet minn elementi li jixtiequ jirrażżnu jekk mhux jaqirdu it-tradizzjoni tagħhom u fl-istess ħin tisħaq fuq l-imġiba korretta tal-partitarji waqt il-marċijiet tal-festa. Grazzi Sur Farrugia. F'dan ir-raħal fejn hawn tliet soċjetajiet mużikali u abbundanza ta' bandisti u ta' servizzi mużikali jispikka wkoll dan il-fervur għall-mużika li jkompli jarrekkixxi l-isem glorjuż tiegħu istitwit bħala belt mill-Gran Mastru de Rohan. Dan huwa raħalani ħafna fin-nies kbar li taw lill-pajjiż li ta' lill-pajjiż kważi f'kull qasam ta' soċjetà. Wieħed minn dawn li d-deni huwa l-poeta nazzjonali tagħna Dun Karm li kull darba li nisma' jindaq l-innu nazzjonali tagħna f'okkażjonijiet nazzjonali inħoss ferħ speċjali meta nifhem li dan iż-żabbuġi ta' wieħed mill-aqwa strumenti tal-identità tagħna li tagħmilna Maltin. U permettu li koll inħoss sens ta' gburija meta niftakar fid-deċiżjoni storika li kien ħal Kumitat tal-Gażin San Giuseppe meta semma u d-dedika s-sala ewlenija tiegħu tal-Gażin San Giuseppe bħala poeta nazzjonali. U hawn ippermettu li wkoll infakkar li f'Ottubru tas-sena d-dieħla fl-2011 jaħbad eluq il-50 sena mill-mew tiegħu. Inħoss li kun xieraq u f'waqtu li kemm il-pajjiż fuq skala nazzjonali, kif ukoll ir-raħal tagħna bħala kunsill lokali, kif ukoll il-Knisja, għandhom ifakru l-kobor ta' din il-ġgant tal-letteratura Maltija. Il-preżenza l-lejla tal-Prim Ministru f'din l-okkażjoni, tal-Wisq Reverendu Arċipriet u tas-Sindku ta' dan ir-raħal iġaluni nittama illi dawn iċ-ċelebrazzjoni se jsiru. Irrid ngħid ukoll il-Sindku dal-aħħar wera miegħi x-xewqa illi se jagħmel dawn iċ-ċelebrazzjonijiet f'Żebbuġ. Iż-żewġ monumenti lil Dun Karm, dak nazzjonali fil-Furjana u lieħor f'Żebbuġ, ftit metri l bot minn hawnhekk fit-triq Xortino, u mwaqqaf mill-Kumitat Ċiviku ta' Żebbuġ 40 sena ilu, qed nara hawnhekk fostna wkoll Sur Michael Bonnici, Sur Joe Chanter li kienu fil-kummissjoni illi flimkien waqqafna dana il-monumenti lil Dun Karm, għandhom dan żewġ monumenti għandhom ikunu ċ-ċentru ta' attivitajiet li jfakru lill-poeta nazzjonali feruq il-50 sena mill-mew tiegħu. Nerġa' lura għall-banda. F'din is-sena tal-150 anniversarju mitwaqqif tagħha ma nistgħux nieqfu biss fit-tifrir tas-surmastrijiet u tas-suċċessi li kisbet.
Irridu wkoll niftakru f'dawk il-mejjiet ta' bandisti, anzjani, żgħażagħ, ġuventù u xabbiet u tfal li taw is-servizz tagħhom min għal ftit snin u min għal perjodu ta' 20 ta' snin. Il-ħajja twila li jexed il-banda u s-suċċessi tagħha huwa dovut f'ammont kbir għall-impennu sagrifiċċi kultant kbar li kellhom jagħmlu dawn il-bandisti. Dawn huma ta' bil-ħaq il-protagonisti tal-kunċert tal-lejla. Ħaqhom tifħir kbir kif ħaqhom ukoll ovvjament il-kumitati li mexxew il-gażin li fih dalu għexet din il-banda. Il-kunċert tal-lejla ma jalaqx dawn il-festi tal-150 anniversarju, e għaliex il-Kummissjoni li ħadet ħsieb jagħmel tagħmel dawn il-festi ser torganizza final grandjuż b'kunċert ieħor kbir f'organiku u strumentali fis 17 Ottubru fit-Teatru tal-Università. Wasal biex nagħlaq dawn il-kentejn u ovvjament wasal il-ħin ta' ringrazzjamenti. L-ewwel nett irid nirringrazzja lill-membri kollha tal-Kumitat li ħadmu mal-Kummissjoni biex jagħmlu dawn l-attivitajiet l-aktar fosthom lis-Sinjuri Alfred Delmar u Patrick Bajada. Magħhom lill-membri tal-Kummissjonijiet tal-Banda, tan-Nisa, taż-Żgħażagħ u tan-Nar. Nirringrazzja lil dawk li għandhom x'qasmu mal-Banda, lill-Maestro René De Battista, lill-assistenti tiegħu Silvio Zammit u Lorenzo Bonnici, u lid-delegat tal-Banda Ivan Camilleri u lill-bandisti kollha. Irid nirringrazzja lil dawk il-persuni li l-lejla taw l-assistenza tagħhom speċjalment f'dan il-kunċert, lil Noel D'Amato, aħtiġijiet u l-loġistika tal-palk, lil Koni Xerri għal-Fjuri, lil Charles Abelamizzi, il-bravo preżentatur, lil Giovanni Bruno għas-sound, lil Pulizija, lil Kunsill Lokali u lil mijiet ta' partitari li sostni lil din is-soċjetà u l-banda tagħha 365 jum fis-sena. U lil dawk kollha li b'xi mod jew ieħor taw l-għajnuna tagħhom għas-suċċess ta' dan il-kunċert. Grazzi l-Wis Reverendo Arċipriet, l-Sintku Alfred Grixti u l-Patri Adriano Kappellan tal-Gazin tal-għanuna taħħom l-Soċjetà. Nirringrazzja l-sħabi tal-Kummissjoni li ħadet ħsieb t-organizza l-attivitajiet kollha ta' dan l-anniversarju matul is-sena li għadit. Iżda l-aktar ta' dan l-ista l-aktar ta' dan il-kunċert. Ħansemmihom isimhom Alfred Delmar, Patrick Bajada, Maestro René De Battista, Franz Girxi, Franz Zammit. Fl-aħħar nett, grazzi lilek, Prim Ministru, li oġbok tonarana bil-prezenza tiegħek matul l-leħlin kollu tal-kunċert. U nittama li ħadd gost u tkompli tieħu gost taqsam magħna dawn il-momenti ta' ferħ. Aktar tard, nitolbok li fil-qofol ta' dawn il-kunċert inti tikxef l-abda kommemorattiva li tinsab fiċ-ċentru tal-gażin. Grazzi lilkom il-koll li qattu tisimgħuni u nawguralkom il-kumplament tas-serata t-tajba. Nistieden issa lid-dirigenti tal-Kumitat biex jiġu ħdejn il-park biex isiru l-preżentazzjonijiet tal-Banda de Rohan. Onorevoli Philip Mifsud, please. Ili ammont ta' snin issa nattendi dan il-kunċert ta' kull sena li il-Gażin San Giuseppe jorganizza fil-festa tiegħu. Nieħu gost iżda mhux biss inħoss li huwa dmir tiegħi li nattendi. Biss dis-sena għeluq il-150 sena mill-banda ħassejt illi ikun id-dmir tiegħi illi nagħti donazzjoni lill-Gażin, donazzjoni illi tibqa' tifkira għal din l-okkażjoni speċjali. Jiena tul dawn il-ġranet kont qed nitkixxef ftit xi bżonnijiet għandha l-banda u allura waslit l-informazzjoni illi dan l-istrument li jifforma parti mill-batterija jgħin lill-banda tkompli tikber mhux biss fil-kunċerti li tagħmel hawn iżda anke fit-toroq madwar ħażebbuċ u madwar il-ħula oħra. U għalhekk qed nippreżenta lill-Kumitat dan l-istrument nitolbu jgħożu iżda mhux biss jużah waqt il-programmi u l-attivitajiet li kun qed jorganizza mis-sena għall-oħra. Nirringrazzjakom. Ms. Josephine Ajus, Kummissjoni Nisa.